Tħassib fost ir-residenti xlukkajri hekk kif beda dej xogħol infrastrutturali fuq iċ-ċmieni tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara. ċmieni li għalihom il-MEPA għadha ma ħarġet l-ebda permess. Sentejn ilu l-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk għajjem il-kwistjoni ta' ċmieni tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara. Iżda dawn l-elementi waqgħu fuq widnejn torox kif jispjega l-Viċi Sindku ta' Marsaxlokk Edrik Mikallef. Għaldastan daħna qegħdin nistaqsu lill-MEPA jekk sarx studju aktar dettaljat dwar dawn iċ-ċmieni jekk ingħatax permess u allura jekk dawn il-ċmieni qed jitilgħu bla permess. Dwar dawn iċ-ċmieni qed iqumu għatta mistoqsijiet fosthom dwar liema kalkolu ġie użat sabiex fuqu tinbena l-bażi ta' dawn l-istess ċmieni. Kalkolu li ser ikun qiegħed jiddetermina il-kwalità tal-arja residenti xlukkajri għaliex jekk l-għoli ta' dawn iċ-ċmieni ma jilħaqx ċertu livell, partiċelli kimiċi li huma itqal mill-gass ma jkunux jistgħu jinfirxu fl-arja. Konsegwenza tek jikber it-tniġġis kbir tal-arja fl-akkwati ta' Marsaxlokk u tikber il-problema ta' trap iswed. Biex tevita dan, il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk qed jipproponi li jew il-MEPA tirrevedi l-istudji li għamlet inkella l-impjant juża l-gas oil minflok il-heavy fuel oil.